Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Raġel mill-Ghana ammetta li kien se jsifer lejn l-Italja u kienet iġorr aktar minn 43,000 euro fi flus kontanti li ma ddikjarax. Victor Ozowu twaqqaf is-sibt filgħaxija qabel tela fuq l-ajruplan għal Bergamo. Il-liġi tajt li l-persuni li jkunu se jitilqu minn Malta jridu jiddikjaraw ammonti li jaqbżu l-10,000 euro. Uffiċjali ta' dwana ikkonfiskaw l-ammont żejjed skont il-liġi. Fuqat li l-qorti preseduta mill-Maġistrat Viktor Għaxaq ikkundannat lir-raġel is-somma ta' aktar minn 18,000 euro. Raġel ta' 37 sena ma nstabx ħati li kkaġuna ġrieħi gravi lil maħbub ta' oħtu li riżulta li tilef il-kontroll fuq nnifsu meta xorob l-alkoħol u ħal pirmli ta' depressjoni. Fil-qorti Abdul Aziz Tarħuni ġi akkużat li ħeb għar-raġel u kkaġunalu ġrieħi gravi. Fil-qorti ntqal li l-allegat vittma beda jħossu ħażin wara li ħaxi pirmli u xorob l-alkoħol. Quddiem il-Maġistrat Nadillija ntqal li l-allegat vittma tilef il-kontroll tiegħu innifsu tant li beda jikdem u ħeb għal-qraba. Il-prosekuzzjoni spjegat li l-akkużat fl-istqarrija tiegħu qal li huwa ma instiga l-ebda ġlieda u kienet jipprova biss jikkalmah għax attakka u gidem lil oħtu. Mara ta' 46 sena minn ħal-qormi ġiet ordnata mill-Qorti tal-Appell biex tiskonta pena ta' sentej ħabs wara naqset li tiddikjara idħul mill-qari tax-xorti. F'Awwissu il-mara kienet instabet ħatja mill-Qorti tal-Maġistrati u ġiet ikkundannata sentej ħabs sospiżi għal 4 snin u multa ta' 28,000 euro. L-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali appella minn din is-sentenza wara li insista li l-mara kienet kisret sentenzi oħra tal-qorti u kien għalhekk li talab li s-sentenza sospiża tidħol fis-seħħ. L-imħallef Edwina Grima ordnat li s-sentenza sospiża għandha tidħol fis-seħħ filwaqt li kkundannata wkoll sena u nofs ħabs oħra fuq każ ieħor. Il-qorti kkundannat lil mara għal total ta' 3 snin u nofs ħabs.